residenti li joqodu f'Birzebbuġa u rew id kif l-autoritajiet konċernati mux qed isebħu lill-lokalità anzi qed jikkritikawhom tal l-interventi li qed isiru qed ikerħu Birzebbuġa. Barra minn hekk fimej li batu l Favorite News iffirmata residenti mhux ikkalkulati qed juru tħassib dwar il-periklu li jeżisti f'xi żoni pubbliċi ewlenin. في الوقت الذي قد يستقصوا اللي اشتواه للبيتش ووتر بولو اللي بسويت الباية السابقة في الفرما تخم ريسيدنتي قد يرغمنتاو لري اللي قد يكرخو تتخصيب وكل الريسيدنتي تابر زبوجة يزونا تال كلاب تال بوتشي فويت البوني في الممشي الوخ ما شفرت تشتت et kol li ma jistawx jittolleraw aktar l-skart li et jintrema fil zona tal-pitch. Zidu jilmentaw dwar l-skart li et jintrema fil-bajja wara xi barbecue b-mod speċjal il-faham li et jintefa ramel Favorite News talab li s tal-lokalità Joseph Farrugia biex jgħati spiegazzjoni dwar li l-menti l Farrugia spiega kif il-railings twaħlu minħabba l-menti l rċiva l-Konsil Lokali fi xur li għaddew, għalli li l se jkun etinaqas il-periklu li kienem tfal li jkunu fi żona zona in kustjoni. Dwar Widbuni, s sintku iġeb li ilu il-Konsil applika l svilup ta' terminus sal tal-linja spazju għal-parkeċ u xolta t-izbieħ izda l-kas għadu pendenti mepa Meta mistoqsi dwar kustjoni tal-pitch, Farrugia spiega kif il-Kunsil mux l-ewel darba li ġibet l-attenzjoni fostomu koll il-Kunsil Malti għall-Sport biex jitnaddaf u ma jibqax fi stat ta' telqa. Is-Sint kuzit li ġil il-Kunsil jispicċa jitnaddaf l-inħawi minn kja l żamma tal-pitch miex responsabilta' tijaw. Dwar l problema tal-barbecues, il-Kunsil kien diġa talab biex tibda tapplika bajlo fl-2003 bil-għan li widbuni u l-bajja sabiħa ma jippermettux li Siru barbecues fjom. Is-Sint stqar li l-proposta tal-Kunsil mantla mill-gvern b'detriment għal-bajiet rispettivi.